Il-Qorti tal-Appell Kriminali kkonfermat sentenza ta' 16 sena ħabs u multa ta' 40,000 euro fil-konfront ta' Silvio Apap ta' 41 sena mix-xajra li f'Ġunju ta' 3 snin ilu nqabad idaħħal f'Malta 18 il-kilo droga fuq lanċa tas-sajd f'Marsa Xlokk. Huwa kien instab ħati f'Marzu tal-2015 wara li wieġeb ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Miegħu instab ħati wkoll Kid Barbara ta' 30 sena mill-Birgu li wkoll wieġeb ħati tal-akkużi kontrih. Iż-żewġ tiġijiet ġew arrestati mill-pulizija f'waħda mill-akbar qabdiet ta' droga li saru 3 snin ilu u ma stabu fil-pussess ta' 18 kg ta' kannabis fuq l-iskuna tas-sajd bl-isem Madonna taż-Żejt. Il-pulizija kienu ilhom jiem li tefgħu ħarston fuq l-iskuna wara li daħlet fl-akwati ta' Delli Mara. Il-pulizija kienu ċirkondaw l-iskuna fis-sigħat bikrin ta' filgħodu wara li trakkaw mal-mol fl-inħawi taż-żona magħrufa bħala l-Magħluq. Minn tfittxija li saret fuq l-iskuna l-pulizija sabu picnic cooler li kien fih 72 blokka tal-kannabis. Fl-appell Apap il-menta li ġie kkundannat sentenza ħarxa minkejja l-wieġeb ħati fi stadju bikri tal-proċeduri. Madankollu l-Qorti tal-Appell ppreżeduta mill-Prim Imħallef Silvio Camilleri u l-imħalfin David Cicluna u Joseph Zamit McCain sostniet li ammissjoni bikrija ma tfissirx tnaqqis fil-pina b'mod awtomatiku. Fis-sentenza tagħha l-Qorti nnotat li meta ġie arrestat kull ma qal dwar id-droga kien li qatt ma kien għamel biċċa xogħol bħal din li ma kienx jaf kemm kellu jitħallas, li droga ma kienx ċalih u li rrealizza xi żball għamel imma li l-arloġġ ma jmurx lura. Il-Qorti sostniet li l-irwol tiegħu fit-traffikar ma kienx minimu kif qed jippretendi, qalet li l-ammont kien kbir u jammonta għal 1000 ta' euro. Sostniet li m'hemmx dubju li l-ħsara li kienet se tagħmel li kieku droga ma ġietx interċettata kienet se tkun sostanzjali wkoll. Apparti dan qiset li Apap ma kien ta' ebda għajnuna lill-pulizija la sabiex jinqabad minn provda droga u lanqas biex jinqabdu d-destinatarji tagħha. Dwar il-problemi tal-familja li rreferi għalihom mal-uffiċjal tal-probation, il-qorti qalet li Apap kellu jaħseb fihom qabel ma daħħal din l-avventura kriminali. Madankollu sostniet li għall-inqas irrealizza xi żball għamel u qalet li dan jawgura tajjeb għal meta jkun skont tal-pjena ta' priġunerija. Fid-deċiżjoni tagħha l-Qorti tal-Appell Kriminali sostniet li l-pjena ta' 16 sena ħabs kienet iġġustifikata u ma sabet l-ebda raġuni biex naqqasha.